L-Awtorità tal-Ippjanar qed tressaq emendi brabta mal-politika tal-ippjanar wara konsultazzjoni pubblika li saret lura fi frar ta' din is-sena. Din il-policy msejħa P35 ġiet introdotta lura fl-2015 taħt l-istandards għal kontroll tad-disinn u bekk dawn l-emendi se jagħtu linji gwida aktar ċari u konsistenti dwar l-ammont ta' solari permessibbli partikolarment brabta mal-faċċati. Dan biex telimina diskrepanzi li jistgħu jeskalaw minħabba interpretazzjonijiet differenti ta' din il-policy. Bekk ebda binja manda teċċedi l-għoli stabbilit fil-pjani lokali li se jiġi kalkulat b'mod estensiv. Fejn il-binja li tkun qed issir proposta li jkollha faċċata ta' mill-inqas 12 metru, is-sular ta' fuq għandu jkun irtirat mill-faċċata mill-inqas bi 3 metri. Din il-miżura tingħaqad ukoll ma' qatt ta' miżuri oħrajn li qed jiġu emendati u kjarifikati. Għal-faċċati jola minn 14 metru u 10 centimetri fejn l-għoli jkun ta' aktar minn 17 metru u nofs, il-numru ta' solari li jistaw jittellaw mill-ola livell tal-bankina għandhom jiġu determinati mill-liġi tas-sanità u provviżjonijiet differenti proposti f'dan id-dokument. Sa dan it-tant l-Awtorità tal-Ippjanar qed tistieden lill-pubbliku biex jibgħat l-opinjonijiet u l-kummenti tiegħu b'email sa 17 ta' Ġunju li ġej.